lilek George tal-irqajt l-istedina tagħna. Ħanibda b'din il-mistoqsija. Għalik x'inhi l-letteratura? Ħalli ngħid illi l-letteratura fiha nnifisha tiddependi minn xi ħaġa oħra. Il-letteratura hija effett ta' xi ħaġa. Di xi ħaġa, ngħidha xi ħaġa mhux ma hija aktar minn sempliċi xi ħaġa. Hija l-letterarjetà li mhix xi ħaġa astratta, mhix xi ħaġa konkreta. U fil-letteratura kemm jekk hija mitkellma, għax dik hija wkoll hija letteratura orali, u kemm jekk hija miktuba, allura hemmhekk hemm aktar intħil tal-awtur, hemm aktar ħsieb, hemm inqas spontanjetà f'sa ċertu punt u aktar tħaddim. Imma fit-tnejn il-letterarjetà ġejja mill-kelma. Il-letteratura mixejn ħlif il-mod kif aħna nużaw il-kelma bil-mekkaniżmi li eventwalment qed insejħulhom tal-letteratura, u allura s-simboli, u allura il-metafori, u allura s-sintassi. Is-sintassi li mhux bil-fors trid u l-grammatika li tkun eżattament kif nitalmu fl-iskola, għall-eżami tal-mezzek, għall-eżami tal-advance, tal-ħares ma tagħmilx ċerta sentenza hekk għax tqul. Imma fil-letteratura tkun taf tkissira s-sentenza, tagħtiha l-mużikalità tiegħek, tagħtiha ħoss differenti. Mhix il-kelma biss meħuda minn fomm il-poplu u traduċiha tal-ekwali fi ktieb. Għax anki il-letteratura verista u reali trid tkun maħadma. U maħadma kemm meta hija mitkellma minn nies komuni u kemm meta hija miktuba. Il-poplu minnu nifsu jħossa l-letteratura u juża għalhekk għandna dawn l-idjomi, għalhekk għandna dawn il-qwiel, għalhekk għandna dawn it-tonalitajiet, għalhekk għandna dawn il-mod kif nibnu sentenza. Fil-letteratura dan kollu isir mhux bis-sodda, imma l-odda issir l-amara. U għalik x'tagħmel il-letteratura li forom oħrajn ta' kitba ma jagħmlux? Appuntu għaliex sa tagħti ċerta libsa, sa tagħti ċerta mużikalità, xina fil-mużikalità fil-kitba hija importanti kif se nispjegalek forsi aktar il-qudiem. Dik hija il-kelma innifisha li pereżempju fil-mużika inti għandek in-nota li hija wkoll ħoss, li hija wkoll għandha l-grammatika tagħha. Imma inti bil-kelma, il-kelma sa tuża b'mod illi tgħid dina mhix skultura, dina mhix mużika, dina mhix pittura, ma hija kollox. Letteratura li mhix immaġni, li mhix ħoss, mhix letteratura. U xi distingwi l-lingwa tal-poeżija mill-lingwa f'kitba oħra? Dina mistoqsija xejn diffiċli, għax x'inhi hija l-poeżija? Hekk jien pereżempju għandi diversi antoloġiji, ktara pereżempju il-poeżija ta' San Franġisk d'Assisi li hija meqjusa bħala waħda mill-ewlenin poeżiji tal-letteratura Ewropea. U mbagħad tara ta' Montale, u mbagħad tara ta' Ungaretti. Tara il-lingwaġġ u l-istil differenti. Poeżija ma tistax, aħna qegħdin hawnhekk fil-librerija, żgur li għandkom hemmhekk tal-istorja, hemmhekk tal-letteratura, hemmhekk tar-riċerk. Il-poeżija għalkemm insibuha ħafna drabi taħt ismijiet differenti fejna fjena tradizzjonali, kubista, ermetika, eccetera. Imma hija minna nnifisha l-poeżija ma tistax talaqa, ma tistax talaqa. Il-lingwaġġ tal-poeżija u b'mod illi sa toħroġ xi ħaġa illi kieku kellek tgħidha fil-proża ma tinħass. Imma ħanejlek esperjenza sefra. Jien ġieni li kteb proża anki fuq Facebook għadni kif ktib xi ħaġa. U mbagħad jgħidulek x'poeżija sabiħa ktib George. Jien ma jkollix frasi li hija poeżija, tkun proża u laqas hija proża stil ta' Huma jqisu l-lingwa poetika. Imma appuntu dik hija hemm il-lingwaġġ poetiku illi hawn. U l-lingwaġġ poetiku x'inhu? Kif innek huma dawn il-mekkaniżmi. U anki mhux tant il-ħsieb fih innifsu l-kontenut, jien nemmen ħafna fil-istil. L-istil illi ibiet jagħti dik il-forma li inta tista' sejħilha letteratura, li tista' sejħilha poeżija, li hemm il-metrika u
li mit-tonalitajiet u l-metafori li qed jista' juża. U kif dvarja, inti magħruf ukoll għar-radiodrammi tiegħek, kif dvarja il-kitba minn proza għal radiodram? Għal-peċi li għat li radiodrammi kienu għal-qalbi, ħani li kan eddu tużaj. Kien sabni sninilu fis-sebajnijiet tal-seklu liħu. Ħabib tiegħi illi kien jiddiriġi drammi u kien jaqra n-novelli tiegħi, kien jilli Ġorġ, adattom xi waħda biex vera qegħdin tajbinek u dawn. U jgħidu qed nibża għamilt l wieħed u ma wafx. Għadni niktib sal-lum għal-Campus FM, għadni niktib il-radiodrammi, l-uniku stazzjon li għadu xandar ximot, il-radiodrammi, u radiodrammi daqxej mux tas-soltu għax edina l-żewġ il-ħna jew tlet il-ħna li huwa eżerċizzju importanti, ma jiena anke fil-antik għandi drammi miktubin għall-leħen wieħed, per eżempju, jum fil-ħajja ta' Natali Peltier, jew inkella għal-erba il-ħna ta' nisa biss. Tifhem jew. Xej lob fil- Eżatt, dak tħobbu ma tiġbed in-nies. Ir-radiodram biex niġi eżattament tal-mistoqsija tiegħek hija storja li jgħidha dialogu. Il-karattri irid ikollhom ir-reġistru tagħhom. Illi inti meta tisma' dak il-karattru taf li se jitkellem b'dak il-mod. Hemm ċerti drammi fil-żmien differenti minn ngħidulhom ir-radiodrammi tar-rakkonti u dan. Fej il-kelma hija wkoll poetika jekk nieħdu ta' Dorin Bikallef ta' Francis Ebejjer f'ċerti drammi mhux kollha. Il-kelma mhix il-kelma tal-mitkelma, imma tal-ħsieb illi jibqa' ħsieb imma biex nifhmu isir kelma. Ma l-importanti illi il-karattri kollhom ir-reġistru tagħhom, mhux tat-ton, tas-sintassi, tal-mod kif jitkellmu, tat-tagwords li jużaw, per eżempju. U inti qed tara. Jien niftakar meta kont żgħir dejjem kont insegwi ir-radiodrammi u għamilt il-baba l-buljati biex ninżel għand in-nanna missieri ngħidu sejr il-mużew ma nkunx sejr il-mużew xejn. Jew ngħidu sa nibqa' tard x'imkien. Biex nisma' radiodrammi. U hemm radiodramma għadu f'moħħi ta' żewġ nisa xjuħ li jisimgħu wieħed isaffar fit-triq mixawla bil-fanal u jisaffar il-marċ funebri ta' Chopin. Dan ma naraw qatt. Imma għadni sal-lum jiena da naħseb meta toħroġ kolli 80 sena. Fis-sens għax dal-waqt nagħlaqgħu. Għadni sal-lum il-darraġel naraħ jippassiġġa taħt il-lampa ta' bil-lejl li d-dawa li triq. L-immaġinazzjoni. Hija l-immaġinazzjoni li tagħmel ir-radiodram qawwi. Inti biex nerġa' għal dak li jitlek qabel, il-qawwa tal-kelma toħroġ mhux biss mill-kontenut. Il-kontenut jista' jiktbu kulħadd wieħed awtur qal m'hemmx aktar minn 12 suġġett. Jien meta kont nagħllem l-script writing li għalmuni l-rakkont ta' Romeo u Giulietta biex niktbuh mod differenti mill-li kitbu Shakespeare kemm kontenut u kemm bħala stil. U meta kont nagħllem l-script writing dejjem Romeo u Giulietta. U mbagħad inħalli lilhom kemm blażla ta' stil u kemm blażla ta' rakkont u b'hemm bażla ta' dialogu biex joħorġu dak li hija storja komunissima ta' konflitt bejn familji, bejn klan u ieħor imma fin-nofs hemm l-imħabba. U kif tażel li ma' ġeneru se tikteb? Tikteb ġeneri differenti, l-poeżija, l-proża, r-radiodram. Eżatt, ħanilek, jiena meqjus bħala awtur eklettiku. L-eklettizmu għal xuħud forsi huwa mhux xi ħaġa għolja, mentri huwa qawwa, huwa forum differenti. Eklettiċi huma Treverzara, huma Oliver Frigerio, huma Viktor Fenek, per eżempju. Mhux eklettiku u mhux eklettiku Achille Mizzi għax għandu dak tip ta' poeżija u jispeċjalizza biss jew Daniel Massa fil-qasam letterari mhux għal-qasam. Ġifieri aħna semmejtlek dan nies Trever, Charles Assa, jiena, għaliex bdejna naħdmu wkoll bħala script writers jew konna teachers. Allura, il-kidba tagħna tiġi kultant mill-bżonn. Jiena hemm ċerti programmi, ċerti affarijiet ma kontx niktibhom kieku ma kontx għandar.
għax l-iskeda kienet titlob minni dan. Setaw kienu programmi għatfall u setaw kienu dokumentarji tal-letteratura. Imma b'dal kważi dirrit ngħidlek illi jien bħala xandari, jien bħala għalliem permezz tar-radju, kont inkun mhux suġġett imma imħajjar u mġiegħal bliktar mod kuntent bħalma persuna ikun imġiel minn martu biex iħobba u raġel u l-mara mġiel minn raġel biex iħobba. F'dal mod imġiel f'sens pozittiv biex nikteb da. Imma bat jiġi momenti meta inti tikteb għalik. Meta inti tikteb dik xi ħaġa li tiktibha għalik ġalment dik tkun poeżija. Il-poeżija tħossu li tesprimik. Dal-aħħar ukoll jiena ktibt kemm bil-Malti u kemm bit-Taljan u dal-aħħar kontili nikteb bl-Ingliż, imma skoprejt vena li hija bl-Ingliż il-poeżija toħroġ li aħjar għaliex għandu ċertu lingwaġġ, ċerta metafora. Kultant nirrealizza li meta l-poeżija li ktibta bl-Ingliż nipprova nagħmilha bil-Malti. Titleb dik il-qawwa. Allura rrid nerġa' nagħtiha dik kitba. Il-poeżija tikteb bl-Ingliż jew anke l-proża jew? L-iktar il-poezija. Il-proza iktar jitraduċu jeli, tifhem, pero noqgħod attent ħafna il-traduzzjoni, għaliex jien għandi daqsxejn stil kif qed lek anke il-grammatika u s-sintassi u ftit infarkin biex joħroġ ċerta mużika minna. Noqogħdu attenti li mhux qiegħed tagħmel referenza għalli sfortunatament teżisti f'ħafna kotba anki premjati li qegħdin nażlu il-forma sintattika Ingliża u nitraduċuha bil-Malti, mhux għal dik qed ngħid jiena. L-awtur irid joħroġ il-forma grammatikali u sintattika tiegħu li da meta taqra tgħid dan ta' Trevor, dan ta' George, dan ta' Oliver, dan ta' Alex Villagera. Tinta Norbert Buġeja. Taraf l-istil. Taraf. U dak is-sabiħ. Meta l-awtur jinkixef anki meta jinħiba. Ekku. U biex neqilbu daqsxejn is-suġġett, inti kont parti mill-moviment aw minn letterarju. X'fisser għalik il-moviment? Forsi tirrakkontalna Ħanejlek daqsxejn storja mhux aneddoti li jiena bdejt nikteb żgħir 14-il sena. L-ewwel poeżija kont ardit fis-sens Taljan prożuntus. Ktibt sunett. 14 il-vers, għandika silla. Għal-kull sena mela. Għal-kull sena mela. U ktibtu fuq niċċa li kont nara bit-tieqa tan-nanna mhix għawla bil-lumini taż-żejt. Kunu impressjonawni u dejjem kienet tiġini l-immaġni dak li qed inqishom jitebtu ishom anġli ġew iselmu lill-Madonna bil-kuluri tagħhom tal-dar. U ktibta b'xorti tajba jiena kelli għallim tal-Malti tajba Ludovic Xkembri li wkoll kien ħareġ xi dizzjonarji Malti-Taljan u bl-Ingliż. U tajtilu ħapeċir immens għallimma fi 14 il-vers vera, għalli u l-indika sillabu, għallimma mhux m'għandekx l-aċċenti, għalli s-sunett u għal-iktar format ila u tittot. U għal-bdej minn, bat xtrajt il-metrika Maltija ta' Carmelo Vassallo, u bat ta' oħrajn ta' Giuseppe Kuti, u bdejt nikteb. U nikteb billi kont student u kont border, kont nikteb xi poezija biex nejdu għaf xi festa, xi teatrin li kont nkun naf u reċta u farsa u drammi u ċetra. Mbagħad sifirt l-Italja u sa ċertu punt għajt nikteb dak l-istil antik li kien għadu ma nbidilx ta' Dunkar, tar-romantiċi. Imma l-Italja ġejt wiċċ in wiċċ mal-poezija ermetika. Li għalija kienet kważi xunu qed jikteb, xunu ma qed nifhem xejn, x'inhi da. Imma l-istess hemmhekk b'xorti tajba kelli lecturer illi kien tajjeb ħafna, li kien assistent ta' Giuseppe Ungaretti u meta rani li jimmixħu tal-poezija, jisu beda jħu interess fil-poezija u beda jgħaddili kodba ta' poezija aktar kontemporanja, hemmhekk konna nirċivu periodiku jismu Penna Inchiostro e Calamaio, kien ikun hemm dawn il-poezi li jikdbu n-nies mhux il-poeti l-kbar. Bdejt nitħajjar nikteb hekk.
fettilli ta' prożuntus li kont, għal-ħaris ma tkunx prożuntus meta kont tkun sajr. Nikteb poezija, imnebħa minn poezija ta' Giuseppe Ungaretti. Kien jisimma ta' Ungaretti Mio fiume anche te għal Tevere. U jiena ktibta adattajta insomma mio mese anche tu, triste novembre, ora che vecchio son caduto esausto sopra le vanità dei miei pensieri. U għarejtilu, għatlu Patri Massimiliano, għatlu urilu l-Giuseppe Ungaretti. U għadda ġimatu jinmisti fl-axħar għatlu tajtilu, iva, għallek kompliktib. Għallu jikteb il-dan. Ma allura meta ġejt Malta, meta jena għattiġa kont ħallejt l-istil tradizjonali tar-romantiċi u tħalt ma ngħidlux ermetiku għal kollox imma sirt inħobb kważi pereżempju lil Quasimodo, Salvatore Quasimodo. Tifhem barra lill-Ungaretti. U kien il-moviment jiena ħassejtni nidħol kixxun sa ċertu punt għax il-moviment għamil letterarju ġab bidla rivoluzzjoni u bħal kull bidla kultant titfarrak. Illum ċerti li niftakar kont għamilt intervista għal Mario Zoppardi għal sensiela li kont nippreżenta jiena u nikteb jiena Zafir għalli illum ħafna minn dawk il-poeżija qasnati kasom għalli ma warrabhomx għax dawk jien. Tifhem, imma kien hemm dik l-idea ta' rivoluzzjoni mentri il-poeżija ma trix tkun sempliċiment jien inkun kontra dik, imma x'jien nħoss li jien parti minn dik. Il-moviment għamil letterarja fetħinna il-bieb li lem minn dak tat-Taljani u tal-Ingliżi għax aħna qabel konna marbutin mal-letteratura Ingliża u mat-letteratura Taljana. Sina nafu l-Amerikani, sina nafu l-Franċiżi. U fetħitinna bibien u atmosferi ġodda ta' kidba. Ma nix li kont impenjat ħafna fil-ħomin letterarju fil-moviment, imma kont nattendi, per eżempju, Dorin Grek, għaw Dorin Mikallef, illi kont nafa sewa jiena ġili proċedejtila xie drammi taħħa, ġili rajtila xie poesiji fil-programmi illi kont namel, fra parentesi niftakar arreja famuża. Għalt li Ġorġ, għalt li ma fimt xej kważi, għalt li ma xisbuħija minn fejn. Tilax mux il-kontenut li qed jagħmillek, tila jaqrawa sitta se jifhmuha differenti. Imma sbuħija intrinsika ħarġet. Dik kienet Carmen Azzopardi. Ġifieri il-kumment li għamilt li Carmen Azzopardi kien bil-qud li mhux bil-fors qed tifhimha kollha, imma qed tokka sbuħija intrinsika li fiha u tok one-to-one. Tifhem, mux bħala kollettività. U ma Dorin Mikallef li kienet organizza lejlit letterari waħda bil-lukandi tal-Furjana, kont imur naqrala u kont neħu pjaċiri, ġifieri dal-mod anki kont insomru attiv ukoll mal-impedok żmien, ma kontx nitlef lecture, ma kontx nitlef lejla letterarja, ma kontx nitlef akkademja, kont narganizza jien, noħu sem, kelli il-programmi fuq il-Rediffusion, kelli il-programmi fuq Radio Malta tal-letteratura, kelli il-programmi tal-kodba dal-aħħar li waqaft minn dana it-tip ta' xogħlek alla volja fuq il-kampus għandi marbut mal-letteratura. U x'kienu l-influenzi letterari u artistiċi Maltin fuq xogħolok? Ma niddejjaq xnejt illi l-antoloġija li kienu ħarġu Sajdon u professura Kolina li konna nistudjaw fuqha li kien fiha mhux ħażin kontra dak li jistudjaw illum għax tilħaq tiftħu għax issib l-aħħar paġna. Ma kienx ikollna kollox għall-eżami, imma konna nużawhom bħala reader u dak kollha kont naqrom, kollha kienu influenzawni, kien hemm il-krem de krem tal-poeti ta' żmieni. Apparti li kellna mbagħad ir-romanzi kemm biex nistudjaw mal-eżami u eventwalment għal-GCE, bħal ngħidu aħna s-serb tal-Fidda, mill-Ispanjoli, Ines Farrugia, u dawka ma niddeqx ngħid li il-bażi tar-romantiċiżmu tagħna influenzani. U mbagħad naturalment kif qed lek, aktar ma isni kbirt u sirt mitħla ta' letteratura li qabel ma kontx naf miha, setet kienet Taljana,
kontemporanja, sitet kienet Amerikana, sitet kienet Ingliża, Philip Larkin per esempio kien influenzani ħafna. U anki proza, jien bat innamrajt mill-proza li hija kważi poezija u għall-Ingliż sabiħ ta' Evelyn Waugh. U Evelyn Waugh għadu jinfluenza lill-awtur ħafna Ingliżi illi m'għandhomx l-istil tiegħu. Il-kontemporanju. Imma f'intervista li kont smajt insejt x'ismu li ismu wieħed minnu. Imma Malta kienu popolar ħafna ma' nies bħal Mark Karl Schembri, Mario Zoppardi u dan nies. Illi minkejja li l-Evelyn Waugh kienu jqisuh antik ħdejhom, imma ma kienux jistgħu jgħaddu jisiru il-letterati li saru kieku ma qrawx l-Evelyn Waugh. Jien biex imbudda xejn lura fl-Ingliż il-letteratura kelli patri intelligentismu minn hawn insellimlu Fader Mario Zerafa tat-Dominikani u da kellu metodu kif jallimna li l-qudiem dejna nsejħulu system of knowledge. Għax da ma kienx jibqa' marbut mas-syllabus. Kien anke qed jallim ħaġa kien jifresh. U għala voli ħna ma kienniex fis-syllabus tal-Ingliż l-Oscar Wilde, il-Chesterton, il-Hilaire Belloc, l-Evelyn Waugh. Imma kien idaħħalhomna anke qed jitkellem fuq poeżija ta' Keats per eżempju ta' Shelley. B'xi mod. Eżatt, jagħmilha dik li llum ma tantx joħobnu żaħ dal-aġġettiv dak li llum ngħidulu holistiku, tal-im holistiku. U kif bdejt tikteb? Għettilna l-ewwel poezija ktibta 14 sena. Eżatt, hemmhekk li bdejt nikteb, imma ħanżidlek xi ħaġa oħra. Jien qabel ma bdejt nikteb bdejt nimmaġina. Kont inħobb nisma' Rediffusion, aħna dar ma kenniex. Missieri kien jgħid li Rediffusion jitilfilna l-ħin. Waħar billi konu qogħdu ħdejna għandna bl-iskużi oħra kont imur, kien hemm programmi tajbin ta' letteratura, ta' radiodrammi, ta' programmi għat-tfal, ta' Zio Salf, ta' Zio Franz, nejdulu nannu Pep, kun jaqranna u kol stejjer, jadattawna ħrejjef, għara kont nisma. Kien hemm il-moviment tal-Malti ta' Kalino Vella Haber li kont nisimaw, f'dak iż-żmien kien hemm uħud mill-aqwa żgħażagħ ta' dak iż-żminijiet illum kibru bħal Lawrence Mitzi per eżempju. U kont noqgħod nisma' u dik influenzatni ħafna jiena. Apparti li kifetlek, jiena forsi kelli u għandi immaġinazzjoni kbira u dak li kont nisma' kont nimmaġina. Allura l-ewwel biex tikteb timmaġina. U mbagħad tibda tirfina l-istil tiegħek sakemm issib ċertu stil. Jien pereżempju meta kont nagħmel ċerti diskorsi talks fi programm reliġjuż dawn il-ħajja ma' Father Charles Vella li hawn insellem il-memorja tiegħu għax tani opportunità biex anki fi programm reliġjuż imbidlu l-lingwaġġ u nagħmlu aktar kontemporanju fl-istess ħin imma letterarjament tajjeb u qawwi. Kelli dawk il-5 minuti li kont ġejt influenzat minn artikli ossa li kont naqra ta' ċerta Adriana Zarri li kienet kella stil mhux tas-solġ. U għaddi sal-lum jien f'ċertu stil inħoss il-klim ta' Adriana Zarri wara widnejja kważi jispirani. U għadek tikteb l-lum il-ġurnata? X'tikteb? Kull-jum nikteb. Ġifieri kultant bħalissa qed nikteb romanz jismu l-aħħar fjura jew l-aħħar siġra. F'da qed nagħmel dak li qatt ma għamilt. Qed inniżżel dak li ġieni f'rasi nniżlu f'dokument apposta qabel ma kontx nagħmilhom dawn. Nibda kont iżżomm lura daqsxejn milli tikteb dak. Le, mhux kien kont inżomm lura, ma kont nikteb radiodram, kont nibda għaddej nibqa' sejjer bih pa' speċi u nkella romanz, kont nibqa' sejjer. Ħalli mbagħad nerġa' nduru naturalment u tbiddel u tqalleb għax għaltru qed tikteb thriller u għaltru qed tikteb ktib ta' fina ta' ċerta filosofija u ċerta spiritualità. Ma nikteb kuljum, bejn għaliex għandi programm fil-ġimgħa f'Campus FM Selejn u Boħraġu Pier Buġejja fejn hemmhekk nikteb jien ġeneralment dar-radiodram. Li jistgħu jkunu banali ħut minnhom, għax di antoloġija. Meta inti għandek antoloġija inna nagħmlu fuq l-20 sensiela ta' ġifri għalkemm inna nikbu.
Meta għandek antoloġija għandek daqsxejn minn kollox, għandek il-novella li dilajjen li forsi tafaslek qalbek. Oħrajn li huma provokattivi, oħrajn li huma sensuali, oħrajn li huma reverenti. Palma tikteb per eżempju issa l-istorja ta' Ġona Talba li jenna minn aspett li tgħid diġrat illum jew il-fejn sena ilu. Ġifieri ikun hemm min kultant jgħidlek dik xi storja kienet daqsxejn isa ta' ċerti magażins li taqra meta tmur għand id-dentista. Imma kultant f'antoloġija trid tagħti il-varjazzjoni tiegħek. Però anke f'dak il-laqta personali tidher. Partlek tikteb romanz għandi xi ħaġa oħra, lest imbagħad dejjem daqqa bniedem jgħidlek iktib li artiklu, daqqa bniedem jiktib li innu, daqqa ieħor jiktib li reċensjoni. Dejjem tkun għaddejjin nħobb inqum filgħodu, kmieni biex nikteb ġeneralment. U hemmhekk tħoss aktar l-ispirazzjoni. Imma tħalli mbagħad matul il-ġurnata nistrieħ. Imma mingħajr kitba kif noqgħod ngħaddi jumejn u ma nikteb xejn. Ma rridx inkun klixje retoriku ma ngħid isni għamilt jumejn ma nikolx. U kien hemm xi perjodu li waqft tikteb jew dejjem bqajt għaddej? Dejjem bqajt għaddej. Minn mindu bdejt mhux bl-istess intensità. Meta kont għadni naħdem ma' Xandir Malta u mal-PBS, allura kelli il-kitba tal-programmi tiegħi x'ina dejjem imment fi-skript. Imma mbagħad meta spiċċajt mbagħad bis-60 isa il-ħafna żmien li jkollok f'idejk mexxiek biex inti timxi għal mod ta' kitba oħra. Jindomt ma pubblikajt, kont nibża nippubblika, U kemm kellek żmien meta pubblikajt l-ewwel darba? Kont kbir ta' naħseb kelli fuq il-50 sena. Lami. Qabel kont nippubblika f'magazines, novelli, antoloġiji, Mhux xi ħaġa tiegħek. Mhux xi ħaġa tiegħi. U bdejt b'żewġ kotba tfal. Appuntu biex immur lura dak li saqsejtni inti aktar quddiem. Kienu żewġ għatfall, Karamello Kikku Sika, forsi tistaqsil ma tiftakarhom, li kienu programmi għatfall. U jien kont nikteb storja li kienet tinqara tkun pinġija aktarx minn Treverzara jew Dara. U mbagħad kienu dar ta' pubblikazzjoni li ma diċ teżisti għalli nikdbuhom Ġorġ u f'dissa tiem ħareġ l-ewwel wieħed u ġimgħa tej wara ħareġ it-tieni wieħed għadhom nimli żbali kultant inħares għax jiena dejjem meta nittajp għadni sallum illum aktar u aktar mħabba l-vista. Imma dak iż-żmien kont nanġelu terremot kont inħalli warajja u ma mbagħad bil-mod il-mod bdejt u mbagħad ħriġ ktib ta' poeżiji, għażilt li nħobb, u mbagħad bdejt romanz. Kont u rejtu l-ewwel 10 paġni lil ċertu ħanejdek. Evarist Bartolo li kien jaħdem magħna fl-Injew, setlu Evarist raħda xi. Għalik buġur ta' kompli jikdbu waqafti ma'. Għadda ċerta żmien u f'xar l-estejtu. Ma għadda żmien sewwa ta' 15-il sena ġifieri minn f'xar l-estejtu kien raħ ċar Sarrigo u mbagħad pubblikajtu. Minn dak iż-żmien tista' tgħid li bqajt nippubblika kien hemm żmien meta pubblikajt anke tnejn fis-sena. Mhux dejjem pubblikajt wieħed kull sena u dejjem invarja daqqa ġeneralment romanzi, jew inkella xi studji, pereżempju għamilt studji fuq drammi u l-Vrajes tal-Madalena, tifhem pubblikajthom ġoka kienu konferenzi li kont għamilt barra minn Malta allura ġbarthom u bnejt fuqhom. Imma issa l-aħħar wieħed li ktibt li huwa l-qalbi immens, il-wiċċ ieħor li huwa għal kollox differenti, hemmhekk kont daqsxejn ożef l-istil fej qabel kont ngħid imma di satinol isek tagħmel autoċensura li m'għandix tkun. Awtur jekk jagħmel l-autoċensura jarraq lilu nnifsu. Jiġifieri ma temminx fiha l-autoċensura. F'liema sens autoċensura? Autoċensura għax tista' tħodha pożittiva fis-sens li inti torqom u tara. Imma ma tagħmilx ħaġa x'ħadd ieħor jista' jifhimha ħażin jew għax se toffel. Dak sens. Le dik mbagħad tħalliha. B'xorti tajba l-campus
Għanna ċerta libertà u minkejja li ċertu drami joħroġ fid-9 ta' filgħodu u 9 ta' filgħodu ġifieri u fis-sija, hemm ċerti anke xeni, però jiena fejn jidħlu s-sessualità. Il-romanzi tiegħi mimlija sensualità, sa ċertu punt kważi kollha, speċjalment l-aħħar wieħed. Fl-aħħar wieħed kont aktar espliċitu, literalment espliċitu. Imma fl-oħrajn minix espliċitu, imma min jaqrom dil-kummenti li niftari, kemm hemm sensualità. Kien hemm sensualità wieħed għalli George Sanibatikant Freud għalli feġġa. Imma m'hemm xejn vulgari, m'hemmx qabatek niżżala hemm u nismissaw, m'hemm xejn minha. Pereżempju, għandi xena ta' mħabba fir-romanz Viola l-kulur tal-imħabba, meta dawn fil-karozza jinħabbu sal-aħħar fuq il-klif ta' Haddingli u jisimaw it-tnejn The Sultans of Swing tal-Dire Straits, għaxina Dire Straits nħobbhom ħafna, das kemm nħobb il-Beethoven, das kemm nħobb il-Liszt, das kemm nħobb il-Chopin, das kemm nħobb il-Rossini, imma Dire Straits għalija u mallat. Għarra daw jisimaw verżjoni ta' konsert ta' Sydney li fi 11 minuta. Kważi tajt l-impressjoni da' l-attam ħabba tagħhom da' 11 minuta. Imma ma niddiskrivi xej li huwa sensuali fil-veru sens tal-kelma ta' sess, imma ta' sensualità li toħroġ bil-kelma. Nesprimi n-nifsijiet tagħhom, n-nifsijiet li timla l-ħġieġa, l-steering, il-dashboard. Tifer, sakemm mbagħad. L-effetti iktar mill-azzjonijiet. Eżatt, imma hija xi u tispiċċa x-xera tagħhom ġifieri l-attam ħabba tagħhom ma l-aħħar mużika ta' Dire Straits li tispiċċa isa nifs ħireġ hekk minnek. U kien hemm perjodi differenti fil-kitba tiegħek, kien naf pereżempju perjodu meta ktibt il-poeżija biss jew. Le, il-poezija, jaddu moment il-poezija li jisek għandek frotta ċirasa taqbad waħda u la ta' tikteb oħra, mbagħad tieqaf. B'xi mod mama, jisek jew ma jibqalikx l-ispirazzjoni, jew jiġu momenti meta, per eżempju l-aħħar ktib bl-Ingliż, Simple Thoughts, ktibtu fi żmien keċur. Xħut minnhom huma translations li xħut minnhom għamilthom jien xħuthom għamlhom li ħadd ieħor ta' poeżi li kelli bit-Taljan u bl-Ingliż. Imma l-biċċa l-kbira huma oriġinali. U mhux li hemm wisq ta' fil-poeżi, imma kienu issa waħda tmexxik għall-oħra. Imma b'xi mod dejjem ħassejt li kelli nikteb xi ħaġa jew oħra xultant id-dibati biex tikteb, kultant ma jkollok xabtit. Mbagħad jew inkella moħħok jiblankja, jieqaf ma tistax, mhux daw bdejt nikteb xi ħaġa u mhux jien biss dik kulħadd jagħmilha. U ma tistax tinqala isek tħalt f'kull disak. Ma tħalliha terġa' tkun sejra għajnejk bik, u tiktibha u toħroġlok pulita hekk sabiħa kif xtaqta jent. Bil-kidba m'għandekx tisforza lilek innifsek. Inti għandek tkun kifet qabel kważi imġiel b'mod ħelu biex tikteb u taċċetta. Palma bniedem jaċċetta mħabba li jkun jixtieq. U niftakar darba kontet u ma femmurix tajjeb għax. Illi nikteb għal-gost. Mux għalli, imma dina tikteb għal-gost hija faspeċi xi ħaġa li mhix ħaġa tajba, tipo hekk kitxu. U spiritu x'inhu l-gost. Il-gost anke meta tbagħti. Għax biex toħroġ ċerti affarijiet li tbagħti minnek innifsek. Imma dak il-gost imbagħad li tagħtik li inti dak irnexxielek toħroġ, mhux jiġifieri il-gost biex jien nagħti gost li l-nifsi jew nagħti gost li semmija. Imma il-gost li noħroġ jiena u nikteb anki jekk bidbatija. Li hija il-klixé komunissima tal-om li twellet tarbija, tbati u mbagħad għandha żwaħija tat-tarbija tinsa kollox. Naddu biex nisimgħu silta li preparajtilna. Din hija meħuda il-bidu tal-aħħar romanz tiegħi il-wiċċ ieħor. Li l-iktar li joġobni dar-romanz li ktibtu
huwa għal-mużikalità, anki il-mod kif huwa miktub se jaħtlu minimalista mhux tantax għax huwa mhux ħażin, ġifieri mhux ftit paġni. Ma minimalista mill-mod li jiena ktibtu sentenzi posta, ripetuti. Min jifhem fil-mużika iħoss dak l-effett ta' tibdil bl-addoċ minn kjave għall-oħra bħal-mużika ta' Mahler. Il-mużika dejjem hija preżenti fir-romanzi tiegħi. Seta kien Puccini, seta kien Mahler, seta kien Dire Straits, seta kien Chopin. Hawnhekk għandi l-Mahler li huma aktar minn soundtrack, ġifieri ir-romanz jimxi mas-sinfoniji ta' Mahler. Ħanaqra lek il-bidu li huwa biex tuħu idea. L-iżviljarini doq, preċiż, dejjem fl-istess ħin, fil-5:30 ta' filgħodu, bħal dejjem. Ikun feta' ħajnejh dawk il-ftit sekondi qabel idoq l-iżveljarin jistennih idoq bla ma jaħsdu. U jħares ċass lejn l-iżveljarin ċass, iħalli idoq sakemm jaqta' nifsu bħal kull filgħodu u jibqa' jħares lejh kważi jkellmu. F'dik il-kamra ċassa u sikta li fal dak il-ħoss jinfirex mal-kamra żgħira. Mal-ftit amara, ma sottu b'mod partikolari, mal-abra, mad-dawl batut tal-għodwa. Iħallih idoq tedjanti u monotonu u jibqa' jħares lejh. Jonqosu biss Mahler bis-sinfoniji tiegħu. Kif kienet id-drawa tiegħu ta' kull filgħodu. Kull filgħodu fil-5:30. Jibda l-jum daqs li kieku qatt ma għadda. Kien hemm żmien li mad-daqq tiegħu fil-5:30 ta' filgħodu preċiż, sajf u xitwa, kien jaġġel li waqfu biex ma jħodlux rasu u jqum minn sottu bħeffa ma jħallix żmien u ħin. Issa donnu irid jinkieħu iħallih sal-aħħar bla saħħa u jieqaf. Irid jidra jieqaf waħdu l-iżveljarin sakemm ma jkollux għalfejn idoq. Jersaq lejn is-sink tal-ilma, jiftaħ il-vit, jitbaħbaħ u jibaħbaħ wiċċu. Ilma kiesaħ sajf u xitwa, kull filgħodu. Meta kien żgħir kien iħobbu l-ilma u l-ħasil, jibki biex ma joħroġ mill-ilma tal-banju. Missa kważi jersaq kontra qalbu li jiftaħ il-vit tas-sink bil-biża li l-ilma jikxef kollox, ifakkar kollox, itenni kollox. L-ilma bħal dejjem bħal l-istess l-irwejja u l-mużika jikxef kollox. Hemm kollox fil-ħoss tal-ilma. Iħares lej wiċċu għal-ħin. Isu ritwal li wiret darba u li ma ħallih qatt. Itennieh kull filgħodu. Iħoss tal-ilma idejqu. Bħat qaxxir tal-leħja. Jikxef wiċċu mal-abjad tar-rawa tal-leħja imdemma b'wiċċu imbiċċer. Grazie ħafna. Għadbas nismaħħa. Issajt nisma' l-mużikalità. Importanti, jiena f'dar romanz dan irrid noħroġ aktar il qudiem, per eżempju, il-minimalizmu tiegħu kif intu ngħid huwa bir-ripetizzjoni ta' ċerti kliem, dak li fil-mużika konna ngħidula note cluster, għandek ċerta dissonanza wara jgħaddek mill-armonija. Konċiżi, Umbat minn dawk minn dik l-akkord stunat sa toħroġ melodija, tifhem. Kif qed qabel, sefra, mhux tant il-kontenut li huwa importanti f'romanz, imma il-kontenut kif tesprimih, kif toħorġ. Ekku. U x'inhu l-ikbar xkiel li sibt tul ħajtek biex tikteb? Forsi jiena nnifsi. Li kont naf li kelli din l-enerġija din li mħabba għal-kidba. B'xorti tajba ta' ma rridx inkun negattiv, kemm fl-iskola
u kemm f'ambjenti oħra sibt min jgħini kif spjegajtlek. Imma mbagħad meta tiġi fl-ambjent tal-letteratura, hemmhekk sa ssib xkien. Jiena permetti li ma rrid noffendi lil ħadd. Illum għandi 80 sena, għandi ċerti esperjenzi, naf kif ħdimt jien f'ċerti għaqdiet, f'ċerti programmi ma' ċerti nies. Innejt li bħalissa l-letteratura fost iż-żgħażagħ speċjalment għaddejja minn fioritura tajba. Id-Dipartiment tal-Malti żgur li qed jagħmel ġid kbir skopra żgħażagħ li qabel kienu jridu jiskopru lilhom infushom. Illum kważi il-mod qed irid joqgħod attenti ma li ma noqogħdux cloning. Xbija tal-professur, xbija tal-lecture, xbija tal-kodba li naqraw. Daw xorta se influenza, kiena żgur li f'da ġejtu influenza ta' f'ċerti affarijiet anki minn sanida modestja ta' ġifieri minn James Joyce, Ulysses, dik tal-leħja pereżempju, ma tagħmilix konxjament tkun qiegħda bibber. Imma jisum noħol u ħandara kif ngħidha, mhux biex ma noffendix, ma biex ngħidha preċiż. Qegħdin noħolqu klassijiet, klikek. U kultant biex tidħol f'dak l-ambjent, kultant hawn min ibati żagħżugħ. M'għandniex niskopru l-aħjar kittieba biss minn dawk li jitalmu l-Malti, minn dawk illi jattendu l-korsijiet ta' diplomi tal-Malti, da kollu qed jagħmel ġid kbir, biex nerġa' ngħidha. Imma għandna nirrealizzaw kemm hawn awturi tajbin jafu jħadmu l-Malti, jafu jħadmu illi m'għandhomx ċans daw jinstemaw la fuq radio ngħidha għalija jien issejn għandi programm, imma meta nista' ndaħħal awturi mudaħħad bil-mijiet jien awturi kemm Maltin u kemm barranin adattajtilhom xogħolhom. Ġifieri ma nistax ingerger, imma nagħmel xogħol tiegħi għax aktar faċli xħireġ minn moħħi u m'għandix bil-vista li għandi noqgħod inqalleb lejn ktieb li ma narax. Allura meta jien iktar imbagħad inadatta novella, storja ta' ħadd ieħor milli noħroġha minn fam. Imma żewġ affarijiet, noqogħdu attenti li ma noħolqux cloning fil-letteratura u li l-bibien nifirxuhom. Min jiena niftakar Oliver Frigieri jgħid anki il-bniedem li mar fil-ħanut tax-xorb ordna ġuż għamil liter u jaqbad il-gazzetta u jmur għall-aħħar paġna u jaqra kemm ġew il-Hibernians u l-Belt, kemm ġew il-Manchester u l-Juventus, dak ġew ħaġa tajba. Għax dak qiegħed u allura tifhem il-vot illi kemm jekk inti kittib ta' sports, kemm jekk inti kittib ta' riċetti, kemm jekk inti kittib ta' poeżiji, kemm jekk inti kittib ta' romanzi, tixinti ta' artikli anke xjentifiċi, il-kitba tiegħek trid tagħmel ġieħ lil min qed jaqra. U ġililt għajt ma' diffikultajiet biex tippubblika? Iva, dik hija, kwetlek dom daqsxejn ma' Repubblika. L-ewwel għax jiena kont qisni qed imbagħti. Difatti tneħħi dawk l-ewwel żewġ kotba tfal illi ġera warajja letteralment bi pjaċir il-pubblikatur, imma x'kien jaf illi it-tfal se jixtraw dak il-bijaw xi 3,000 kull edizzjoni ġifieri. Imma mbagħad meta ġejt biex nippubblika l-ewwel żewġ kotba ħriġthom jien. Tnieqes minn ċerti affarijiet tal-poeżiji u kont immur kellha ħajja ta' kelb li eventwalment ħadd pjaċir li kien rebaħ premju speċjali tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Jisu għandek x'tistenna Ġorġ, għandek sentej, għandek ta' x'għandna ruxmata. Mbagħad ibur xi ħadd li forsi jissuġġerejtu jien Italju Italjan dermat u tal-aħħir ħareġ wara xarej. Dawk kienu jieħu. Imma issa sibt jekk tippermettili mal-Horizons li enuni ħafna fil-pubblikazzjoni kważi jiġru warajja u l-intihom kważi jippubblikaw ġifri minni għanasu kifetlek speċjalment mid-2000 law ma waqafx nippubblika. L-ewwel semmejna l-autoċensura. Ġieli kellek problemi biċ-ċensura ġieli mhux inti stess? U kif?
jien naħseb l-ewwel wieħed jew wieħed minn tal-ewwel li ġejt iċċensurat fuq Rediffusion. L-istess is-sesswalità kif konna din insemmu? Kiġi? Dwar is-sesswalità jew is-sensualità? Le. Kont ktibt dal-essej li għaxin kelli dak kifet ċerti essej spirituali u dan. Ma mistoqgħod titkellem jiena fuq id-devozzjoni bir-rispett kollu lejn il-Madonna tal-Ħniena jew dawn l-affarijiet. Kont nieħu idejat soċjali u nagħtihom forma reliġjuża. U ktibt essej taħdita il-Knisja li fija ma nistax nemmen. U il-Knisja li ma nistax nemmen hija din. X'għad ma jirrapportani l-Isqof Maran Viktor Aquilina xi ktib ċamil ċamil. Issa ċensurawni li ma niktibx ma nħux sem fil-programm reliġjuż u ma nħux sem anke fil-Rediffusion. B'xorti tajba kelli il-Fader Charles Vella u l-Patri Ġwan Frendo l-lum mejtin u Marwan Tlis u għallu xan memxej ħażin rivoluzzjonarju iva li hemm u l-għalu ja kollha minna. Mbagħad tant hekk li Patri Frendo kien joħroġ gazzetta jisimha Riflessi u pubblika li hu. Ġifieri ħall-kuraġġ li joħroġ li. Mbagħad bdejt. U kien hemm drabi oħra li ġejt ċensurat fuq sessu affarijiet hekk niftakar darba kelli radiodram kien pjuttost translation tal-BBC u kienet hemm Father Born u kelli xena ġifieri mhux tant li ċensura iċ-ċensura lill-BBC bħal speċjal dak iż-żmien kienet daqsxejn qawwija. Apparti li meta ktibt l-ewwel radiodram jien kont semmejtu suwiċidju. Rid bħal speċjal. Imma l-kelma suicide fuq il-BBC ma kienx permessa. U dak li ma kienx permess fuq il-BBC dawk iż-żminijiet ma kienx permess mir-Rediffusion. Ra kelli nbiddel it-titlu ġi aħjar ta' saċertu. Ma jrid suwiċidju hekk biex nagħmel daqsxejn ta' impatt. U bad kelli ċensuri oħrajn li pereżempju mkunet xi ħaġa u programm ma joħroġ affarijiet żgħar. Ma l-iktar fuq ir-radju mhux kodba pubblikati. Le, fuq kodba pubblikati le, fuq programmi, għax dikija, għax inti qiegħed f'dar ħadd ieħor. Ġifieri jiena għamil żmien manager, ġifieri allura mbagħad tibda taħdimha ma' ħadd ieħor anzi jien il-ġieli ngħidilhom. Pereżempju, kien ikollna dbatija kultant. Meta niġu biex naqraw ċerti romanzi. Taf ir-Rediffusion u r-radju għandu storja antika mill-40 tas-seklu ieħor. Taqri ta' romanzi, l-ewwel Befiċanter u mbagħad Charles Arrigo, mbagħad eventwalment Ħaltien u Charles oħrajn eċetera. U meta jiena waqqaft stazzjon kulturali il-Bronja li fih kont inkun ftit oże anke f'dak li huma place li ma nagħmilhomx fuq ir-Radio Malta, mhux biss għall-kontenut imma l-istil. Pereżempju, ċertu ma jgħodux għal kulħadd. Kont daħħalt rokna, kont semmejta il-ktib liħor. Li fiha naqra dawk il-kodba li Charles Arrigo ma kienx jaqrom fit-3 ta' wara nofsinhar, għaliex issemmija ma kienux mhux għax Charles Arrigo mhux bravo għax jiena nsellimlu berbak pipel li jista' jkolli u minn għandu kont nitgħallem ħafna. Imma t-tip ta' semmija ma kienux jkunu li jisimgħu dak il-kodba, dawk ir-romanzi. Rokodna dawk it-tip ta' romanzi li ġabdew jinkitbu bil-mod il-mod li kellhom dik ix-xeħta biex tas-soltu. Qed tifhem seta kien xi romanz ta' Alep Oliver Frigier jew xi Trevor Zara tal-bidu daqsxejn hekk jew inkella ta' Paul P. Borch għandek ċerti xeni ta' stupru ta' Alfred Sant li għandek ċerti xeni. Biex alla kont niftaħ idejja jien imma kien hemm min jaqra jgħidli jien mhux se naqra ta' dis-sentenza. Kien hemm min awturi li jgħidu hija rranġa għamel irranġa nifhem. U kien imili let misli xejn. U qabel ma daw kien, imma kien hemm in-house etika la volja FM Bronja kien bħal kampus daqsxejn aktar miftuħ, mentalità aktar miftuħa, imma mbagħad kien hemm min ġieli mhux l-ewwel darba jew tnejn
irċevejt itri hemmhekk xi qrajtu dak il-ġlied u l-ħadd jiġi ma kienux xi romanzi minn daw it-tajbin, imma li jħobbu n-nies jisimgħu fit-tlieta ta' wara f'sina. Ma ġieli jkun hemm xi daqsxejn spinti. Jiġifieri n-istess kultant ma jgħidulek terġax taqraw ktib bħal dak, ħafna ħajjat u jew hemm xela ta' sess, qed tifhem, l-ewwel hekk kienet tkun forsi editjata. Jiġifieri n-istess imma fuq Bronia fuq kampus mingħajr ma tesaġra. Jiena biex nagħlaq din għall-parentis din għall-mistoqsija fuq is-sess. Is-sesswalità hija importanti. Imma ma trid tkun qatt espliċita u dak li sbaħ sess. Toħroġ is-sensualità mill-ktieb mingħajr inti ma tuża kelma waħda li tista' tkun volgari. Hemm momenti fejn il-volgarità toħroġ. F'da il-wiċċ ieħor għandi xena ta' sensualità qawwija. Fl-aħħar tirrealizza li hekk biss immaġinazzjoni ma kienx jasal dan. Allura fl-immaġinazzjoni bil-fors kelli nkun spint, għax l-immaġinazzjoni tasal kullimkien. You are the master of your boat. Biex imbagħad meta ġewwiċċi biex mar-realtà għas kien kapaċi missa. Meta missa ħażin fis-sens li rid jeħles minnha. Ġifieri l-innuendos huma isbaħ mill-mod espliċitu, kultant anke l-lum qed indaħlu dagħwa, qed toqgħod ħalliha. Nista' li ddejjaqni, imma biex daħħal ċerti kliem volgari, biex għamiltu sempliċiment daqsxejn aktar spicy. Għanejlek, inti tħobb fis-sajjer? Darba qed nisma' programm minn daw tal-kċina u biddaw li jippreżentaw il-kokijiet b'mod għal feliċi jekk ċiniku u bjur. Għal ikel bl-aħwawar ma jiġi tajjeb xejn se jkollok l-akjar laħam l-aħjar ħut, l-aħwawar jemta. Però ma tridx ittiehem l-aħwawar. Però qegħdin. Tapplika sew. Sew għal li qed ngħidlek. Taħseb li hemm element autobiografiku fil-kitbiet tiegħek? Bil-fors. Dejjem biex nibqa' fuq il-wiċċ ieħor, alla ħares jinkpon dak il-karattru imma fatti kien hemm persuna li tafni qal Timonov George. Għax hu daqsxejn. Intellettwalment nipprova nkun daqsu għax hu kritiku tal-arti jħobb il-kidba jħobb il-mużika. Imma l-inġiba tiegħu għal kollox differenti. Imma f'xi mod sa toħroġ int. Mhux bil-fors tal-ikwali f'dak il-karattru. Imma b'xi mod inti sa tkun autobiografiku b'dak li iwrit minn tfulitek. Dak li smajt fit tfulitek. Oliver Frigieri kien jgħid u mhux waħdu, nista' nikkwota oħrajn Ingliż u Amerikani li l-kittib kbir huwa t-tifel żgħir li kiber. Sempliċiment nagħtuhom aktar forma nittama. Jiġifieri b'xi mod aħna rridu fuq dak li nafu. Min jikteb fuq dak li ma jafx. Jien anke meta il-lokalizzazzjoni nagħmilha barra minn Malta, jekk jista' jkun nażil postijiet fejn kont jiena. Pereżempju għandi r-raġel ta' waħdu mibni f'West Street il-Belvalletta fejn l-ambjent ta' Teatru Manuel tal-Madonna tal-Karno. Kont immur hemmhekk inqatta l-isbaħsija, noqgħod nara n-nies, is-Salavorja huwa mibni fis-50ijiet. U kont nara l-post u nsaqsi. Hemmhekk u ħaġa sabiħa darba naraw iħottu ħanut żgħir tal-kafè bl-istanija ta' minn dawn l-antiki l-ispiritiera ta' Bitliela kien tawiġi li jiena kont semmejtu. Li hemmhekk kienu jmorru jieħdu l-kafè kien biċ-ċikwejra, irrid imurru nħoss ir-riħa. Anki fejna fina il-werrieta tar-riħ li huwa bbażat triq il-kanun, il-tiratur, il-Furjana, kont imur hemmhekk. Mod hemmhekk ħabiba tiegħi kienet tiġi u toħod l-ritratti biex kważi r-ritratti jerġgħu jgħinu. Inkun irrida. Allura meta nikteb fuq post mhux sa nikteb fuq fejna fien fuq Gothenburg li ma kontx, mhux sa nikteb fuq Tokyo li ma kontx ġieli ta' ġifieri. U waħda mid-diffikultajiet li għandi biex inkompli trilogy tal-werrieta tar-rieħ għaliex fiha insemmi post fil-ambjent ta' Le Beaujolais ta' Franza li jismu Oinkt u
kelli f'moħħi dar-raħal. Immaġinajtu, tħalt fil-computer u sibtu preċis, ġifir bil-kastell, eżatt, bil-dwieli. Immissa biex nikdbu għax il-bicċa l-gibi, dak kull ma kien hemm xi paġna jew tnejn, allura stajt noħolqu jien u reali fl-istess ħin. Imma il-sequel tiegħu huwa mibni hemmhekk f'Oingt. U kważi xtaqt mort hemmhekk u forsi taż-żien tims niktib il-kunsill hemmhekk tagħhom. Jien waħda ma nsifirx imħabba qalbi, ħafna affarijiet. U dik li qisha li żammitni lura li jiena minix ma għandix ir-rieħa ta' dak il-post li qed nikteb fuq. Kif taħseb li dak li kien qed jiġri madwarek, forsi anke fis-sittinijiet, xi taqlib politiku li kien hawn f'Malta, kien qed jaffettwa l-kitba tiegħek, forsi anke llum? Meta tkun fihom l-affarijiet, ħanejlek, jien ta' żagħżugħ allura kont iktar marbut mal-Knisja ġejda, ċerti affarijiet kienu jdejquni, alla volja kelli ideat soċjali jiena li ma kinux eżattament ta' ċerti monsinjuri, imma inti parti minn ċerta Knisja, minn ċertu ambjent, kienu jdejquni. Imma mbagħad sibt li daw ħallew impatt fuqi, infatti il-triloġija, il-Assis tal-Belt, il-Werrieta tar-Riħ li huma miktuba pubblikati u l-ieħor li qed imbagħad biex nikdbu li jismu Meraq Masur. Huma mibnija fuq kwestjonijiet politiko-reliġjużi. Allura qiegħed nuża il-metodu ta' Professur Edward De Bono, lateral thinking, nitkellem fuq hekk biex jiena nkun verament nitkellem għalih. L-ewwel wieħed huwa bbażat fuq l-ewwel kwistjoni politiko-reliġjuża li ftit nafuha tal-1949 meta saret l-ewwel elezzjoni f'Malta meta ħarġet l-ewwel pastorali tikkundanna lin-nies li biex ma jivvutawlux, meta kien hemm impediment fuq ċerti u dal-qassis li huwa jien hemmhekk definittivament. U żmien tar-rifuġjati Italjani l-intellettwali li bidlu l-Malta fl-1940 qudiem. Hemmhekk ħriġt jien. Tifhem, alla volja ma kienx hemm tip ta' qassis ta' dak it-tip li ktibt jiena. It-tieni wieħed huwa fuq kwistjoni politiko-reliġjuża oħra li hija ta' żmien Strickland u l-istess għandi dal-qassis għaliex għażilt qassis bejn għax jien dak l-ambjent nafu għax trabbejt magħhom. U bejn għaliex rrid nagħżel xi ħaġa li inkissirha mill-klixe. Tifhem? Mhux għax qassis allura li jgħid l-isqof jgħod. Mhux jimur kontra l-isqof. Infatti ma għandu l-idea tiegħu. U ma kienx jaqbel u ma għandi prietka pereżempju li jagħmilha s-sarrija li fuqha u ġiet ċensurat, allura għamilt referenza għal meta ġejt iċċensurat jiena ħafna minn dak li ktibt hemmhekk, ktibtu hemmhekk ukoll f'dik l-famuża prietka. Jiġri xogħlijiet tiegħek, esperjenzi tiegħek. Eżatt, u jaħrab meta ħarab minn Malta irrealizza li l-isqof kien se jissospendih għad-Vinis, ġifieri li jqara li jqaddes, ħarab telaq lejn Tunis u minn Tunis telaq lejn Franza. Mbagħad jerġa' jiġi lura. It-tielet wieħed u dat-tieni wieħed immiss il-kwistjoni politiko-reliġjuża ta' żmien il-Labor, ta' żmien Mintoff, insomma, dawk iż-żminijiet. It-tielet wieħed kien se jkun għaddiet dil-kwistjoni imma naslu fit-tmeninijiet. Hemmhekk m'għandix qassis, imma għandi dat-tifel illi dal-qassis kien rabba. U jsir antiklerikali. Bl-effetti ta' dak kollu li ġara. Li jagħmlu l-missieru li jidher. Imma mbagħad il-ħsieb tiegħi huwa li nispiċċa mod aktar pożittiv, jiġifieri sempliċiment illi joħodha kontra il-passat tiegħu għax li toħodha kontra l-passat fil-passat tibqa'. Allura jien rrid noħroġ dik il-filosofija li inti meta tiġilet kontra passat hemm il-biża li l-passat jibilek. Inti tuża l-passat biex toħloq futur. U fl-aħħar jispiċċa b'mod pożittiv da sens mhux il-pożittiviżmu tar-romantiċiżmu li ftħeb li imma hemm qiegħda l-idea. Il-Malta li ngħixu fiha llum kif tara nbidlet? Inbidlet u nbdilt magħha sa ċertu punt u mbagħad tirrealizza li ċerti affarijiet ma nbidlux fik.
Jiena kultant inħares lura u ngħid nibda niftakar żmien ir-rediffusion, żmien il-blackout, żmien li biex nittobba solt minn Antommi, mant in-nanna nrid inkun nokrob u rrid noqgħod naħsil għall-platti u dawn l-affarijiet. Imma u l-mod kif tikteb u t-twin tal-iskola u ċerta disċiplini, ma dika hija l-Malta tal-ambjent tiegħek. U tuħu pjaċir tmur lura, mhux biex tibqa' fih kif qedlek, jien għandi pereżempju ktieb ieħor li jismu T-tifel tan-nanna li hija l-awtobiografija tiegħi ta' 14 sena x'jiena nħoss dik il-tfulija vera għamlitni kuntent u tatni l-enerġija li għandi bżonn. Imma tinbidel importanti illi jien ma nistaqat naqbel illum il-ġurnata, jiena llum fej qabel kont aktar bniedem determinat, razzjonali, anke jekk għandi l-emozzjonijiet tiegħi ħafna joħorġu l-emozzjonijiet tiegħi, imma meta niġi biex nirraġuna ma jirkibniex qalbi nkun jien bniedem razzjonali ħafna. Imma illum il-ġurnata dir-razzjonalità tlifta. Illum il-Facebook qed jagħmilna għati lajċi, mux għati li ma nemlux falla, ma għati li ma nemlux, nużar kelma ma tixtaqsem eżatti ma biex nifter, għati li ma nemlux fis-soċjetà. U l-aħħar mistoqsija, kif tħares lejn l-iżvilupp li seħ fil-qasam tal-letteratura Maltija minn meta bdejt tikteb inti? Le, din hija konklużjoni f'sintesi tajba biex anke se nirreferi għal xi ħaġa li tiġa qed b'dal-mod se nirreferi għaliha. Nara il-mod kif kena nitħabtu aħna individwi, kena ħafna qdiet li jgħinuna, seta kien il-moviment, seta kien l-aqda tal-kidba Maltija, eccetera. Ivri, kena dawn l-ambjent. Illum nara fioritura tal-letteratura, imma marriċ nara iktar kittieba milli qarrejja mux tant tal-passatemp, imma qarrejja illi kważi ekkem bżonn anki joħodha kontra dak li ktibt int. Ma jaqbilx miegħek. Jien l-ikbar prosit li rċevejt f'ħajti darba qiegħed post u konna nagħmel ċertu diskorsi daqsxejn mod letterarju, ma mod daqsxejn provokazzjoni. Qed għalli George ma naqbilx ma dak kollu li tgħid, għalli ma nisimek għax jipprovokani. Letteratura li ma tipprovokax aħjar minna karta strazza mimlija bl-inċova milli dik il-kitba. Prodo Mosua. L-ebda Alla ma twilet minn moħħi maqsum, l-ebda verġni ma qedli fuq ħoġri l-mewġ, l-ebda ċomp ma sardeb xin missejtu u tlabt, l-ebda rifnu ma waqafx xin bileħnija mart, ġismi ma jifdix id-babar u lanqas demmi ma jnaddaf mid-batija u l-anemija tas-soċjetà korrotta midnub, tan-nisel wara nisel. Jien ma nifhimx il-kliem barrani fil-menu tar-ristoranti tal-ewwel kategorija, u sqanqasna f'nordna bi kliem preċiż bħal xi ħaġa ta' kuljum ix-xorb f'night club sofistikati. L-ebda rigal ħadd ma jistenna minn għandi għal xi favur f'xi l-idealu l-biberija. Fl-uffiċċji tal-gvern ismi u numru merfuħ bejn kartuna u oħra, għal b'karti mimlija tarif irqiq u firem. U jbus li għajni minn biċċira u gburi ħares lejja, għax mit-titli fuq imsemmija ma jmisni lanqas wieħed. Iżda xi ħaġa jien poeżija li għadni ma nafx nikteb sewwa, u lanqas kieku lilek ma ngħidilekx tibqa' ma tifhimix u tqarra swiċċek. Serquli d-del ħafif jitlieb miegħi u d-daħka mingħajr ħajna u jien bqajt sieket. Serquli t-toma bnina minn ġo ħalqi u sfin tal-fantasija mill-ħolm tiegħi u jien bqajt sieket. Serquli l-gost tax-xita tfaqqa fuq il-ħġieġa mtapna u r-riħa tal-ħamrija mxarba u jien bqajt sieket. Serquli l-ikħal ċar minn ħbub għajnejja u x-xemx minn għadmi dajjef u jien bqajt sieket. Serquli l-ken tal-lejl u l-ferħ ta' sbieħ il-jum tal-għada u jien bqajt sieket. Serquli l-għanja li tallimt fl-modi u ruħi l-mużika bir-ritmu fid-dem tiegħi u jien bqajt sieket. Serquli jismi nnifsu u kelmti u femti u l-isbaħ poeżija minn ġo qalbi u jien bqajt sieket. Imbagħad intbaħt x'inqomt filgħodu kmieni illi serquli lilek
u ġejt infittxek bit-toma nixfa f'ħalqi ta' karba mħarħra u int bqajt siket.